Għaddej ġmielu x-xogħol fuq mużew ekleżjastiku fil-Mellieħa. Fil-fatt diġà tlesta aktar minn nofsu u x-xogħol kollu mistenni jkun lest sal-aħħar tas-sena. Dan il-proġett qed isir mill-Fondazzjoni għal Patrimonju Kulturali tal-Arċidjoċesi ta' Malta b'investiment ta' kważi 300,000 euro. Huwa finanzjat parzjalment mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali. Meta żaru x-xogħlijiet is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet u s-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Patros flimkien mal-Arċiprit tal-Mellieħa Dun Joe Caruana ġie spjegat lilhom li fl-imoddi din il-binja kienet tintuża bħala post tal-mistrieħ mill-pellegrini li kienu jiġu jżuru il-Madonna tal-Mellieħa wara vjaġġ twil ħafna meta ma kienx hawn mezzi ta' trasport kif għandna llum. Dawk li ser iżuru dan il-mużew ser ikunu jistgħu jaraw l-istorja tas-santwarju tal-Mellieħa u ser ikun hemm esibiti oġġetti ekleżjastiċi u għamara antika li kienu jintużaw fis-santwarju fosthom pulptu u konfessjonarju antik. Ser ikun hemm ukoll kommemorazzjoni ta' affarijiet ekleżjastiċi li ntużaw fi żjara ta' San Papa Ġwanni Pawlu it-tieni f'Mejju tal-1990 fosthom is-sedja li ntużat waqt dik iż-żjara papali. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qal li rajiet lesta dan il-mużew ser jiżdied bħala attrazzjoni turistika oħra f'din il-lokalità. Nkomplu nattiraw iktar persuni lej daw in-naħat ta' Malta li ma jiġux biss biex jużaw il-faċilitajiet tal-baħru tal-bajja iżda anki biex japprezzaw l-istorja, tradizzjoni u l-kultura ta' pajjiżna. Is-Segretarju Amministrattiv tal-Arċidjoċesi ta' Malta Michael Patros qal li permezz ta' dan il-proġett li għalih qed jikkontribwixxu wkoll il-Mellieħin, il-Knisja qiegħda tagħti ħajja ġdida lil dan il-post storiku. Dan huwa proġett ieħor f'sensiela ta' proġetti li qegħdin isiru permezz ta' fondi tal-Unjoni Ewropea u se jgħinu wkoll biex ikun hemm iktar żvilupp dan turistiku u anke għal Maltin f'dawn l-inħawi. L-Arċiprit tal-Mellieħa Dun Joe Caruana ringrazzja lil parruċjani tal-Mellieħa li bid-donazzjonijiet tagħhom kif ukoll permezz tal-fondi Ewropej fil-Mellieħa ser ikun hemm dan il-mużew li ser ikun attrazzjoni għal dawk kollha li għandhom għall-qalbhom l-istorja tal-Knisja.